Grazzi għall-użu għaqli ta' fondi Ewropej se jkun possibbli restawr fuq Villa Fransija f'Ħallija. Villa li nbniet f'nofs is-seklu 18 mill-familja Fransija meta l-istil barokk beta dieħel fost familji sinjuri Maltin. Is-Sinjura Michelle Muscat spjegat li Villa Fransija ma tintużax bħala residenza tal-Prim Ministru, iżda xorta tinfetaħ kuljum u l-art tintuża minn bidwi għal kultivazzjoni tal-ħxejjex. L-għanu li din il-villa ssir attrazzjoni kemm għal-Maltin u anke t-turisti. Ikun miftuħ perjodikament biex jilqa' lil dawn in-nies li jkunu wkoll jistgħu jgawdu il dan il-post sabiħ u fl-istess ħin dan il-post jinżamm kif jixraqlu f'kondizzjoni tajba. Ir-restawr huwa possibbli minħabba tfaddil minn proġetti oħrajn li kienu jikklassifikaw għal fondi Ewropej. Għall-ewwel proġett ta' restawr se jintużaw €1,000,000 fondi. Tkellimna mas-Segretarju Parlamentari Ian Borch. Meta talloka proġett qed talloka fuq stima. Eventwalment tmur fuq is-suq sabiex dawk li jridu jimplementaw ix-xogħlijiet jagħtu l-prezzijiet tagħhom. L-element kompetittiv jista' ħafna drabi jirriżulta fit-tfaddil minn proġetti oħra. U allura dawk il-flus irridu naraw kif b'mod spedit nużawhom fil-ħin opportun għal interventi tajba. Il-perit Charles Buħaġar spjega li fil-ġonna qatt ma sar xogħol ta' restawr u wħud mill-bini bħal pereżempju gazebo partikolari saret perikoluża dan apparti problemi fil-palazz innifsu. Fil-palazz innifsu hemm problema kbira ta' umdità. Wara li saru mill-periti tal-Restoration Directorate it-testijiet indunaw li l-umdità kienet ġejja minn xi ħadd li qaleb l-ilma tal-bejt għal ġol kantina. Il-kantin tużat bħala ġibja. Se ssir ukoll sistema ta' enerġija rinnovabbli li tiġi mix-xemx. Ix-xogħol se jitlesta sa l-aħħar tas-sena d-dieħla.